Illum ħanaqralkom storja mill-ktieb ta' Natasha Turner, il-ktieb li jismu Il-Prinċep u s-Siġra tat-Tuffieħ, bl-istorja li jisimha Fil-Foresta Ħamranija. Ir-renju Arbi Bosco kien imdawwar b'foresta żgħira, il-Foresta Ħamranija, magħrufa l-Ħamrija Ħamranija, mimlija fjuri, arbuxelli u siġar, tant twal li kienu jidhru li qed imissu s-sema. Fost il-ħafna kreaturi ħenjin li kienu jgħixu fiha kien hemm aradi. Asfur blu bi ġwen ħajħ ikanġu fl-oranġjo, fil-blu, fl-isfar u l-vjola. Malli aradi lemaħ il-ġmiel ta' sifura, asfura sewda bi ġwienha sbieħ sofor u ħomor, għajnejh xelu. Ħanurja x'naf nagħmel għal bejn u bejn ruħu waqt li fetaħ ġwen ħajħ itwal ikkuluriti u qabad idur, jaqbes, jisfen u jiffanfra kemm jiflaħ. Sifura tpaxxiet bi-żbuħija u bil-movimenti tiegħu u malli aradi ra għajnejn sifura jżebġu lejh, iktar fetaħ ġwen ħajħ u dawwarhom bħal imrewħa. Sifura kienet taf li aradi qed jagħmel hekk għax kellu interess fiha u ma tilfitx l-opportunità. F'kemilna ngħidu daw it-tnejn tanqu amorużi f'żifna waħda. Fil-pront jisimgħu daħka storbjuża li Xixi xadina kienet magħrufa sew għaliha f'dil foresta ħamranija. Ara fejn int, għaltilha Xixi bit-bissima mqarqċa iċċarrat fuq wiċċha u waqt li kixfet snina l-kbar sofor daqs il-lellux. Hekk sew sifura, jiena nfittxek biex immorru l-laqgħa flimkien u inti hawn tisfen u tinnamra. Sifura nħasdet, taret lejn Xixi mifxula bil-mistħija u qabdet laqlaq. Għax waqt li kont fit-triqti lejk rajdan l-asfur jisfen u inti taf kemm inħobb nisfen u waqaft u Xixi ma tajix ċans tkompli tispjega u ta' kurjuża li kienet staqsieta u minu dal-gustus. Aradi reġa' fetaħ ġwien ħajħ u bi gburija li ma bħala selmilha bħal donnu xi prinċep. Jien Aradi u ma din ħabibtek iż-żeffina brafa, grazzja kbira għandi. Malli Xixi ra għajnejn sifura jixelu daqs l-istilel faqqet daħk oħra minn tagħha. Komplu, ma ntellifkomx, bekku hekk il-laqgħa tal-lum mhux daqshekk importanti, imbagħad naġġornak x'intqal. Sifura nħasdet f'dal-kliem u qabdet temtem. Le, jiena ġej, ejja mmorru l-laqgħa. Xixi fetħet idea biex Sifura tinżel fuqha u x'laqa ilni ma narak kuntenta hekk, ħallejtkom fil-kwiet jien, komplu isfnu. Xixi tajret lil Sifura l-ħdejn Aradi, faqqet daħka oħra minn tagħha u telqet taqbeż ferriħija minn fuq siġra għall-oħra. U hekk jispiċċa il-kapitlu tagħna, ma ovvjament l-istorja tkompli u tkompli bil-kbir għax dan il-ktieb ma jirrakkuntax biss tejjer fuq l-asafar imma għandu ħafna iktar. Jien sa frattant ħankompli nara l-kapitlu li jmiss.